Fl-2017 Jason Azzopardi mar il-Hilton ta' Tel Aviv u ħallaslu l-kamra Thomas Group, il-grupp ta' Jorgen Fenech. Dan żvelatu l-Gazzetta illum li rrapportat kif numru ta' stejjer fuq minn sifer kiel jew iltaqa' ma' dak akkużat bħala mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia jistgħu jimbarazzaw ukoll persuni li qed jisfidaw u jisparaw bl-addoċċ fuq esponenti viċin Jorgen Fenech. Tanek kif il-Gazzetta komplet tiżvela kif Jason Azzopardi mhux biss ma ddejjaqx juża s-servizzi ta' Thomas Group imma b'mod regolari uża s-servizzi tal-lukanda Hilton b'xejn għax kellu kollox imħallas mill-istess grupp. Fost l-oħrajn l-artiklu kompla jgħid kif Azzopardi għamel 5 ijiem joqgħod fil-lukanda Hilton f'Tel Aviv bil-kamra mħallsa bejn it-19 u l-24 ta' Lulju tal-2017. Il-Gazzetta komplet tajt kif f'idejha għandha evidenza rrifjutabbli ta' dan il-ħlas li minnu gawda d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. L-artiklu jinnota kif l-istess deputat ikkritika bl-aħrax lil Joe Kuxkieri, kap eżekuttiv tal-MFSA, tal-li kien aċċetta s-safra ma' Jorgen Fenech biex imur Las Vegas, li ma' safra saret f'Mejju tal-2018, fil-waqt li dik ta' Azzopardi f'Tel Aviv saret f'Lulju tas-sena preċedenti. Intant il-ħamis li għadda fi programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Jason Azzopardi kien mistoqsi b'mod preċiż jekk qatt xi ħaġa mingħand is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Iżda viżibilment mifxul u skomdu, Jason Azzopardi qal li ma jiftakarx jekk qatt ħax xi ħaġa. Bil-grupp li huwa kien CEO, int pereżempju qatt ma ħadd xejn minn għandhom pereżempju l-daw il-grupp. Żgur mhux mingħand Jorgen Fenech. Le, mill-grupp, qed tistaqsi kif inkun preċiż bħala avukat jien. Qatt ħadd xi ħaġa. Ma niftakarx li qatt ħadd xi ħaġa. Qatt ma ħadd xi ħaġa. L-għada One News ukoll staqsa lid-deputat nazzjonalista jekk qatt ngħata regali mingħand Jorgen Fenech. Għal dawn il-mistoqsijiet pertinenti huwa għażel li jibqa' sieket filwaqt li tbissem u tenna l-kelma unbelievable. Tikkonferma jekk Jorgen Fenech kien xtaq xi regali jew xi kmamar f'lukanda mill-grupp tiegħu. Il-bira fuq il-programm dejt li nsejt, ma nafx jekk forsi il-memorja ġiet lura. Dik tweġiba, Dr. Azzopardi. Għandu ħafna La kummenti ġifieri.